Amen. Nilqawkom eżiż aħwa Maltin u għawċin madwar Malta u għawdex. U anka dawk lilkom li jintom forsi Maltin imma toqdu pajjiżi oħra bħal Ġermanja, naf li minnkom l-Awstralja, l-Kanada, l-Amerika, postijiet oħra, pajjiżi oħra. Jekk inti Malti li qed issegwi minn xi pajjiż ieħor, ejdilna minn fejn issegwi llum. Okay, ħamor fi ktib ta' Proverbi, u ħanitolbu flimkien. Biżi għadis ingrazzjawk għal dan il-privileġġ li inti tatina l-lejla li ħadet magħna il-kelma ħajja qaddisa tiegħek. Tkellem int minn fommi mulej u għamel il-kelma tiegħek tinfdilna qalbna llum. Halleluja. U nafu mulej li għattu għat iktar ma nerġgħu nkunu iktar l-istess f'isem Ġesu Kristu. Amen. Fil-ktib tal-Proverbi kapitlu 4. Kemm hawn minnkom ġieli mortu għand xi tabib? Hawn xi ħadd ġieli mortu għand xi tabib? Jalla, qatt ma jkollkom malfejn tmorru iktar. Klif biex tgħidulu Happy Christmas. Imma illum ħanoħodkom sant it-tabib. Ħafna drabi meta jiena u inti ġieli morna għand it-tabib, ġeneralment it-tabib jagħmillek riċetta, ġieli jagħmillek notajt anke jekk tmorru għand xi ħadd tal-fitness, jien naf forsi jtik programm, jtik riċetta x'tiekol, x'eżerċizzji tagħmel, li torqod, insomma, jtik riċetta jtik hemm kelma preskrizzjoni, prescription, tafu xi tfisser prescription? So jtik prescription biex jgħidlek isma' inti għandek bżonn tamelek, tuħuek biex inti per eżempju tfiq. Jew biex inti per eżempju tara differenza. Jew biex inti tonqos. Jew biex inti din il-jinnaf forsi hemm xi ħaġa li mhix tajba għalik. Biex inti tfiq minna. Jista' jkun forsi ikel, jista' jkun xi ħaġa ma taqbilx miegħek. Anyway, itik preskrizzjoni. Il-mulej fil-Bibja tana preskrizzjoni. Fil-Bibja l-mulej tana preskrizzjoni. Għana qaraw xi ħaġa fl-imkien. Fil-ktib Proverbi, kapitlu 4, tgħidlek isimgħuha. Ibni, għati widen għal kliemi. Iftaħ widnik għal dak li ngħid jien. Issa, li kieku niftaħ fuq di biss, imma ħamilkom daqsxejn aċċenn fuq dan. Nħeġġiġkom għal dawk kollha li jintom idinaw preżenti u anke dawk li qegħdin fuq YouTube jew Facebook, ibda tgħallem iftaħ il-Bibja. Xi kultant jgħidu li pasta li ma nafx insibhom. Jekk inti qatt minti ħadd ittrenja, qatt ma ħadd titgħallem issibhom. Ibda tgħallem iftaħ il-Bibja. Versu xi, mela, għati widen għal kliemi, iftaħ widnik għal dak li ngħid jien. Ikun għamluha blog post. Ibni, tatix widen għal xtejt id-dinja? U tiftaħx widnejk, toqgħodx tisma' x'jgħid ħadd ieħor? Imma isma' x'ngħid jien. Isma' x'ngħid jien. Ma jistax ikollok żewġ widnej, fis-sens qed tisma' żewġ inti ġieli provajtu tismaw ir-radio u television daqqa. Żewġ tiqnieben u ma tifhem l-ebda waħda minnhom. Meta tipprova tifhem tisma' żewġ ilħna, anke jekk huma tajbin, xorta m'intix ħadd tifhem. Għax ma tistax taqbad tkun iffokat ġifieri x'qed tisma'. Mela number one, meta jiena u inti nersqu lejn Alla biex nisimgħu il-kelma tal-mulej, il-mulej jgħidlek li inti tittalaq widnejk għal xejn il-bniedem. Tittalaq widnejk għal xejn id-dinja. Tittalaq widnejk għal xejn is-sintomi. Tittalaq widnejk għal xejn dawk u xejn l-ieħor. Xejn New York, xejn Brussell, xejn id-dinja. Waħda mill-affarijiet li naħseb li kollha kemm inkom tafu, l-biċċa kbira minnkom tafu, l-Iskrittura tgħid fl-ewwel Ġwanni 5:18 tgħid li d-dinja kollha hija taħt il-ħakma tal-influwenza tax-xitan.
Mela dak kollu li jiġi minn taħt dak li huwa dinji, karnali, naturali, mhuwiex bil-fors, anzi l-maġġoranza tal-ħin mhuwiex hekk, ispirat minn Alla, anzi imur kontra Alla, imur kontra xejn Alla. Allura inti tkun selective what you hear. Tabdu xi ħaġa? You have to be selective in what you hear. Tkun konxju biskop selettiv x'tisma'. Ħanilkom storja li ġrat vera. Ħabib tiegħi kbir u bniedem Talla u nħobbu u anke l-mulej użaħ ħafna fil-ħajja tiegħi. Meta mar knisja partikolari u dil-knisja mhux Malta dan by the way. U dil-knisja sfortunatament kienet tiġħad id-doni tal-Ispiritu Santu, tiġħad il-qawwa, il-mirakli, il-kunċett tal-fidi li topera bil-fidi supernatural. Darba tilkom dil-istorja. Imma il-knisja kellha programm tajjeb għat-tfal. Meta kien qalli jiena ma qbilx miegħu, kont għadni ngħix l-Amerika dak iż-żmien, għatlu ma naħsibx, ma naqbilx miegħek li qed tagħmel kompromess serju. Għaliex jiena nemmen li taħt liema tip ta' tagħlim inti tpoġġi, int ħad tirċievi impartazzjoni fl-ispirtu tiegħek whether you like it or you don't. Qed tifhmu xi ħaġa? Issa hemm iktar estrem minn hekk ta'. Bħalma l-istess inti jekk inti pereżempju ma nafx tip ta' Kristjan irid ikun, imma hawn min jaħseb li huwa Kristjan li ħlief politika, mhux għax issegwi daqa politika ta' biex kun taf x'inhu għaddej fil-pajjiż, biex għasek gravi dik, imma fej il-Facebook tagħhom mifquh fuq il-politika, ma dak Kristjan suppost. Jon kella fi żmien li jasal l-elezzjoni tarhom jibdew jgħidu dan is-Salvatur ta' Malta. Ftak isimgħuni aħ. Kulħadd jgħid dan warajja, ma tistax tifred, ejda, ma tistax tifred minn dak li tisma' minn ma dak xiġri fik. Ħanerġa' ngħidha, ma tistax tifred dak li tisma' minn ma dak x'se jiġri fik. Jiena u int 100% prodott ta' xi smajna. Mela trid tkun selettiv x'tisma'. Għax dak li tisma' ħajproduċi fik. Għalhekk jiena ma nismax televiżjoni. La net u laqqas one. Nibda wieħed minnhom nisma'. La TVM u la TVA AM u laqqas TVM PM. Zero. Jien minn filosofoloġija, meta nkun qed nisma' xi ħaġa li hija l-maġġoranza tal-ħin, li meta nkun qed nisma' lill-mara jew l-itfal, qed nisma' predikaturi li jippritkaw u joperaw fil-kelma u fil-qawwa tal-kelma Alla. Dak biss nisma' jien. U predikaturi li jiġħdu l-qawwa Alla, anke jekk għandhom affarijiet tajbin, ma nisma'homx, għax ma rridx impoġġi lil nifsi taħt dak l-ispirtu. Ma rridx impoġġi lil nifsi taħt dik l-impartazzjoni. Qed issegwu xi ħaġa? Anke jekk b'kull rispett ifhimuni sew, anke jekk xi ħadd kattolku għandu xi tagħlim tajjeb, u hemm minnhom li għandhom xi tagħlim tajjeb, ma rridx impoġġi lil nifsi taħt dik l-impartazzjoni għax hemm turrun żbaljati.
irrid affarijiet puri li jigglorifikaw biss dejjem bla waqfin il-Kristu u li dejjem jikkwotaw bla waqfin il-kelma. Għaw xaħat tiqbad xi ħaġa. Mela jiena għażilt fil-ħajja tiegħi li nkun selettiv x'nisma'. Għajt il-dak taħdejk, jew dik taħdik, ipproteġi f'widnejk. Għax dak li jidħol minn hawn jinżel f'qalbek u jbiddillek ir-rotta ta' ħajtek. Every one of you today, you are the product of what you chose to heed. Kull wieħed minnkom illum intom 100% il-prodott ta' dak li int għażilt b'mod selettiv x'tisma'. U x'tisma' ipproduċi fik dak li llum int. Ibni, għati widen għal klimi. Iftaħ widnejk għal dak li ngħid jien. Tiġa biżżejjed dik. Tħallihomx iwarbu minn quddiem għajnejk. Hawn xi ħadd għandu naċċali tax-xemx? Hawn xi ħadd għandu naċċali tax-xemx fuq rasu jew hekk? Tieni wieħed, tieni hekk naċċali, ġibu ġibu. Tieni wieħed naċċali malaj. Jew ġibu. L-abjad jixaqli. Kemm intkom għandkom naċċali? Naf għandu naċċali. Il-Prim Ministru ta' Malta għandu naċċali. Il-President ta' Malta għandu naċċali. Ir-Reġina tal-Ingilterra għandha naċċali. Bajdan għandu naċċali. L-isqof tal-Kattolċi ta' Malta għandu naċċali. Gordon John Manxe għandu naċċali. Kollha kemm intkom għandkom naċċali. Mhux daqshekk kustus daqs tiegħi. Ismaw, ħalli nara ċar. Tħallihomx iwarribu minn quddiem għajnejk. Immaġina dan naċċali huwa kollu skritturi. U kull ma nara huwa infiltrat mill-kelma. Issa jew għandek naċċali laburist. U kull ma tara għalik huwa Labor aħmar. Għandek forsi naċċali nazzjonalist. Allora kull ma tara huwa nazzjonalist. Jista' jkun għandek naċċali alternattiva. Jista' jkun għandek naċċali tal-ebda wieħed minnhom, forsi ta' kif tifhimha int.
dak nuċċali ieħor. Jista' jkun għandek naċċali kattolku Roman. Jista' jkun għandek naċċali Protestant, Ortodoss, Evangeliku. Jista' jkun għandek naċċali tal-klab tal-ħamim u tal-Juventus u tal-Inter u tal-Manchester u tal-Liverpool. Kollha kemm intkom għandhom naċċali. Jixaqlija? Jixaqli? Vera jixaqli? Mela għada nilbsijin. Jaġobni ta' abjad. Kelli wieħed abjad. Ma dan iktar tan-nisa propju, mhux għax illum tagħmel ħafna differenza. Imma nisimgħuni. Kollox jixaqli, thank you, brother. Inta għed tabdu xi ħaġa li kollha għandkom naċċali. Ejja nagħmlu dan naċċali. Kollha skritturi, ġifieri jew kella il-naċċali tiegħi hija l-kelma. Għax jien għażilt x'naċċali rid nilbes. X'il-Bibja tgħidlek poġġihom quddiem għajnejk, la tħallihomx jitilqu minn quddiem għajnejk. Jekk ma tħallix il-kelma tagħha titlaq minn quddiem għajnejk, mela kull ma tara ħajġi infiltrat minn xtajt il-kelma. Kull ma tara ma jibqax jgħaddi. Aħna ġeneralment nuċċali bħal dali huwa tax-xemx biex jipproteġina mill-UV lights tax-xemx, huwa biex ma joħraqlek x'għajnejk. Però ħafna minn naċċaliet tagħkom mhux jaħdmu tagħti jagħmukom. Thank you, babe. Il-mara jixraqilha ħafna iktar żgug. Alleluja. Di tidu taqbduha b'revelazzjoni. Kollha kemm inkom qomtu b'nuċċali dal-għodu. Kulħadd għandu nuċċali f'Malta. Però min jissejjaħ ta' Kristu irid ikun selettiv u jażel li irid nuża n-nuċċali ta' Alla. Tħallihom xi warbu minn quddiem għajnejk. Żommhom f'qiegħ qalbek. Mela dak li jidħol minn widnejk, dak li jidħol minn għajnejk imur f'qalbek. Għax huma l-ħajja għal min isibhom. By the way, dik il-kelma ħajja tfisser organu ħaj. Tfisser ġifieri l-kliem talla huma jiġu jsiru f'qalbek bħal organu ħaj. Kliem Alla jsir bħal organu f'ħaj fik. U saħħa għal-ġismu kollu, dik il-kelma saħħa tfisser letteralment fejqan, saħħa fil-ġisem, tfisser ukoll mediċina fil-ludi. Għax huma ħajja, mela dak kliem li jiena ħallejt jidħol minn għajnejja li huwa Alla hawnhekk, jew il-kliem li jidħol minn widnejja li huwa l-kelma Alla, għax jiena għażilt li nisma' l-kelma Alla, għażilt li nara l-kelma Alla, ħalli tidħol f'qalbi u din l-istess kelma ġib li fejqan, saħħa u ħajja. Issa isma' għadi, ħares il-qalbek bir-reqqa kollha. Għax minna ġejja il-ħajja, għalhekk qedtilkom illum intom il-prodott ta' dak kollu li smajtu u rajtu. Illum int dak li rajt u dak li smajt. Ħadd ma jista' jaħrab minna di.
allura tkun selettiv on purpose. Selective with a purpose. I choose what to hear and I choose what to listen. Hija waħda minn raġunijiet għaliex nobot il-gossip. Hija waħda minn raġunijiet li nobot meta jattakkaw nies talla. I don't want to listen to that trash. Because trashing, I become trash. Għaw min ben għal-ministeru tiegħu, mhux ta' Kristu, tiegħu. Jattakka nistalla biss. Tbilx il-ħobża tiegħek fil-kalċi tiegħu dak. Jiena u inti, il-mulej jallimna li jekk jiena nagħti valur lill-kelma, inkun qed nagħti valur lil Kristu. Mor fiktib ta' Ġwanni wieħed. Ġwanni wieħed. Għalhekk nħeġġiġkom aqra l-Bibja. Studja l-kelma. Mhux tistudja xejn Calvin jew Armenian, studja l-kelma. Illum rajt video ta' 4 minn nies ministri kbar li huma famużi madwar id-dinja. Kif kollha waqgħu. Kombinazzjoni insertaw l-4 huma Calvinisti. Mhux għax importanti ta'. Imma kollha kienu jemnu fis-sovranità tal-Alla u inti ma tistax tagħmel xejn għax Alla jagħmel li jrid u koll allura mela għamilt hekk għax Alla jrid. Ara x'diżastru. Mhux għax m'hemmx oħrajn ta' hemm minn kull sfera u minn kull kamp. Mela, ismawni. Vers 1, Ġwanni kapitlu 1. Fil-bidu kien il-verb. Il-verb kien ma' Alla u l-verb kien Alla. Sa dik hija l-kelma logos, ok? Jew nkella ġifieri il-kelma. U għad jgħid għal Ġesu kien fil-bidu ma' Alla. Kollu sar bih u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Mela Ġesu huwa il-verb, jew nkella bibi oħra jgħidu il-Ġesu kien il-kelma. Meta ma jgħidu li Ġesu għamel kollox, mor fiktib tal-Lut kapitlu 11. Lut 11. Vers 3. U permess tal-fidi li aħna nemnu kif Alla ħaloq id-dinja bil-kelma. Se nafti b'Ġesu jew bil-kelma? Ħoloq id-dinja biex? Bil-kelma. Imma f'Ġwanni wieħed naraw li ħalaq id-dinja b'Ġesu. Ovvja. U t-tnejn ikunu sewwa u t-tnejn huma l-verità għax Ġesu huwa il-kelma. Ħanejt xi ħaġa għal dawk xhieda ta' Ġehova li jemnu li Ġesu ġie krejat ma kienx minn dejjem. Ara ġie rivelazzjoni mingħajr ma ntikom turrun skritturi. Kien hemm xi darba li Alla eżista mingħajr kelma. Alla kien mutu. Kien hemm xi darba Alla mutu. Mela kemm ilu jeżisti Alla u Alla ma jeżistix by the way. Issa ħawat kilkom il-wires, naf. Apposta. Alla ma jeżistix, Alla jina wint neżistu. L-eżistenza hija fih, mhux hu jeżisti. L-eżistenza hija fih. Aħda xi darba ma konniex u xi darba konna. Alla qatt ma kien hemm xi darba ma kienx għax Alla hu. Issa Alla huwa wkoll il-kelma. Kien hemm xi darba li Alla ma kellux kelma. B'dik biss tiġi tifhem li Kristu huwa etern.
Kien minn dejjem bla bidu. Ġesu biss kellu bidu fil-ġisem, mhux fl-ispirtu. Odu attenti għax taqgħu ferezija mbagħad. Sewwa, mela Ġesu Alla il-kelma saret bniedem. Il-kelma mi qed minn dejjem, ma mbagħad saret bniedem. Imma qed tifhmu? Mela saret sinjal li qabel ma kienitx. Imma mhux saret kelma, il-kelma li kienet minn dejjem saret. ħadet ġisem, tinda. Mela isma'. U permess tal-fidi li aħna nemmnu li Alla ħaloq id-dinja bil-kelma tiegħu. Mela Alla ħalaq il-dinja bil-kelma, ħalaq id-dinja b'Ġesu, u Ġesu ħalaq id-dinja. U Ġesu huwa l-kelma ħajja. Eżisa huwa kull darba li jiena u inti nitkellmu, nistqarru il-kelma, qed nistqarru u nitkellmu lil Ġesu. Tafu dik id-diska I speak Jesus? I'm speaking Jesus right now. Every time you speak the word, you are speaking Jesus. Because Jesus is the word. Hallelujah. Glory to God. Amen. Hallelujah. Huwa il-kelma ħajja. Jekk jien nħobb il-Ġesu, tkun tħobb il-kelma. Jekk tkun tħobb il-kelma, tkun tħobb il-Ġesu. Jekk inti tissir taf il-Ġesu, tissir taf il-kelma. U meta ssir taf il-kelma, issir taf lil-Ġesu. Ma tistax tifridhom. Ġesu kien sar ġisem. Ġesu li hu l-kelma sar ġisem. Ħalli l-kelma moħkoma. Ħalli l-kelma issir ġisem fik. Ħalli l-kelma tieħu ġisem fik. Ħalli l-kelma timmanifesta fik. Jekk inti timmedita, taqra, tistudja, tqatta' ħin fil-kelma, inti timtela bil-kelma, timtela balla, timtela b'Ġesu. Qed tifhem? Meta jiena ngħid qattajt ħin ma' Ġesu, mhux jiġri qattajt ħin nitkellem ma' xi siġreda. Darba kien hemm wieħed balalu li jaħsbu li għaref Malta. U qal jiena noqgħod nitkellem mal-fjuri. Sissa, għalija dawk u Alla, naf xi ħud li jqogħdu jitkellmu mal-fjuri, ġeneralment issibhom min naħa ta' ħattar. Għaw xi ħadd minn ħattar da. Mhux qed ngħid għalik, sister. Amen. Aħna ikkreati f'Ġesu. Mor fik tal-apostli, Atti 17. Atti 17. Qed tifhmu xi ħaġa, taqbdu xi ħaġa lejla. Amen. Għidlu kellimni Spiritu Santu. Alleluja. Vers 14 ismaħħa. 24 skużawni. Mela 17 Atti 24. Alla li jagħmel id-dinja, ismaħħa di mela Ġesu għamel id-dinja, Alla għamel id-dinja, il-kelma għamel id-dinja. Fil-bidu kienet il-kelma kienet ma' Alla u l-kelma kienet Alla. Kull darba li jien immiss il-kelma qed immiss l-Alla. Kull darba jina nimpoġġi l-kelma tal-la fuq fommi, Alla titkellem minn fommi. Aħna kreati f'Ġesu isma' Alla li għamel id-dinja u kull ma fiha li hu s-sit is-sema tal-art ma joqgħodx f'tempi maħduma bl-idejn. Halleluja. Mbagħad
U anqas ma imur bl-offerti minn idejn il-bnedmin bħalli kieku kienet tonqsu xi ħaġa hu. U jagħti l kulħadd in-nifs u l-ħajja u kollox. Minn bniedem wieħed għamel il-ġens kollha qassamhom. Hawnhekk hawn skrittura fejn tgħid, aħna fih ngħixu vers 28. Aħna fih nitħarku. Aħna fih neżistu. Bl-Ingliż, in him we live, in him we move, and him we have our being. Vers 28. Mela meta jiena qed neżisti f'Ġesu. Ma meta qed neżisti fil-kelma. Hija l-kelma, infatti fil-ktieb tal-Lut kapitlu wieħed morru hemmhekk, isma'. Lut wieħed. Lut wieħed vers Lut kapitlu wieħed vers 3. U liben li hu d-dija tal-glorja tal-Alla u ġbija tal-essenza tiegħu u li jżomm id-dinja kollha bil-kelma setana tiegħu. Iżomm id-dinja kollha bil-kelma setana tiegħu. Jina inti daridu nikbru fir-revelazzjoni tagħha ta' dinja ħafna ikbar minn moħħi u moħħok. Imma għaddi Alla jżomm kollox forni u fejn kif inhu u ma pesis ma jiġix id-dizintegratu kollox itir fl-ajru bil-kelma tiegħu. Lord God. Jiena ngħix, jiena fih neżisti, jiena fih jien fih. In him I am. Kollox Galatin Kolossin. Kolossin wieħed. Vers 15. U ġbija ta' Alla li ma jidirx. Il-kbir fost il-ħlejja kollha. Għax fih kien maħluq kollox, mela fi Kristu kollox kien maħluq, fis-sema u fl-art. Dak kollu lider u dak kollu li ma jidirx. Troni u ħakmiet, prinċipati u setat. Kollox bih u għalih kien maħluq. U qabel kollox. U fih kollox iżomm. This is big stuff. Il-kelma iżomm kollox. Once li qed nopera fil-kelma qed nopera f'Ġesu. Once li qed nersaq lejn Ġesu qed nersaq lejn il-kelma. Once li qed insir intimu ma' Kristu qed insir intimu fil-kelma. Once ħanilkom aħwa, jiena u inti hemm barrier. Dal-ġisem hemm barrier. Id-dnub għadu jaħdem f'dan il-ġisem fis-sens għax aħna ma nafx jekk intom xtafu ħafna mill-aħwa ma jirrealizzawx li hemm żewġ saħħtiet maġġuri fil-Bibja. Tafuhom daw? Hija s-saħħta ta' Adam u Eva u s-saħħta tal-liġi. Jiena u inti ġejjin maħlusa minn taħt is-saħħta tal-liġi. Ma ġejniex minn taħt is-saħħta ta' Adam u Eva. Dik għaliex. Is-saħħta ta' Adam u Eva ġifieri li jiena u inti qed nixxieħu ħamutu darba. Dik għadha taħdem. In-nisa meta jitqalu għadhom iwersqu jgħidu sal-lum il-ġurnata. U jekk il-biċċa kbira minnhom. U jekk ma jurġu, jekk ma jwersqu ma nitkellem meta jiġifieri meta jweldu, meta jixtru. U jekk ma jwersqu ma jwersaq ir-raġel li qasobtu. Dik hija s-saħħta ta' dik mhux tal-liġi imma dik hija li ġiet taħt Adam u Eva, dik is-saħħta da taħdem. Ġivina u inti qed nixjieħu u li grazza sa ċertu punt qed nixjieħu, qed nikbru u xi darba ħammutu. Aħna ġejja insomma, this is powerful teaching, it's good, m'hemm bżonn tagħmilha big deal imma tkun li tkun tafa. Sewwa li qed ngħid hija jiena din li Kristu iżommna ħajjin jiena u inti l-ħajja tiegħi u tiegħek tiddependi mill-kelma, letteralment. Letteralment, jina u inti nejxu fil-kelma. Jina u inti, kiku jina u inti konna ħuta, bħalissa l-ħuta l-ilma tana u għal-kelma. Ġviri kiku jina t-nimmaġina n-nom bħalissa, et non fil-kelma talla. Il-kelma talla għet iċirkundani kontinuament.
l-arja hija miżawda bil-kelma tal-Alla, għax kollox iżomm bil-kelma ta' Kristu. Hallelujah! Glory! Thank you, Jesus! Fi Kristu, fil-kelma. Fis-Salmi 119, issa, dan għalix għednejdu da kollu. Isimaw għanidkom għalix għednejdilkom da kollu. Waħda mir-raġunijiet. Għalix jina winti maħluqin bil-kelma. Jina winti nejxu fil-kelma. Umbat jina winti nitkelbu il-kontra. Emmek fejna winti irridu nikbru. Salmi 119, is-salmist jgħid fil-vers 162. Bl-Inglis nipreferija, ta' ma' msomma. 162. Kemmu twil dal-san. Ferħan jien minħabba l-weda tijak. Bħal min isib xi priża kbira. Ismaw xi tgħid 162. I rejoice at your word as one who finds great treasure. Bħal xi ħadd li jsib teżor kbir. Halleluja, jiena u inti kull meta niftħu l-Bibja, għajkom aħwa, ngħidilkom bis-serjetà. Jiena nafa ftit il-Bibja, ftit sajra. Pero kull darba li niftaħ il-Bibja, nitallem xi ħaġa. Ngħid, wow. Once again. Jaqbad, ngħid, wow, kemm powerful di. Inni naqra l-Bibja jiena 28 sena. Ma kien hemm ġurnata waħda li ma qrajtx Bibja biċċa. Anke ġieli rajt vers wieħed, ngħid għax forsi tant ma kellix ċans. Ma pija dejjem rajt il-Bibja. U ngħid, il-lista kemm powerful. Għadna qatt ma rajtu dinafu. Dejjem kif nibda naqra l-Bibja, xi ħaġa tibda tisparkja u ġew men. Hawn xi ħadd jiġilu bħalkom, jibda jisparkja l-ispirtu tiegħek. Għaliex? Għax dik l-istess kelma li hemm id-durmija għax jiena fih inżomm, tibda taqbel ma dik il-kelma li qed nibla, qed nibda ġajti. U mbagħad ħajti tibda tiflowja bil-kelma. Jiena nħobb ngħid, għandi frażi nħobb ngħidha. Imla lilek innifsek bil-kelma, ħalli meta tiġi mafus, Alla jitkellem minn fommu. That's powerful. Mbagħad tibqa' tpalla fil-vojt, tieqaf. Mbagħad tieqaf tgħid affarijiet negattivi għax Kristu ma jitkellimx hekk. Imla lilek innifsek bil-kelma għax xi darba ħajafsuk. Ħajafsulek il-kallu, ħajoffenduk. U inti kif ħad irrispondi? Xejn Alla. Amen, aħwa? Il-kelma għanda potenza kreattiva, potenti, mirakoluza. Il-kelma Alla bħas, taf il-kelma Alla bħassa tmissek int. Il-kelma Alla bħassa tmissek. Taf il-kelma Alla bħalissa qed bidlek. Naqsek hija potenti da. Taf li intom qed tinbidlu bħalissa. Taf li intom ġejtu hawnhekk mod u ħatmorru lura id-dar, rejdarkom. Nibdula. Naqsek hija potenti da. Il-kelma Alla qed tidħollok tinfidlek qalbek da. Mem l-ebda ċellola f'ġisma il-kelma mhux qed tmissek. Hija għandha potenza biex titrasformak. Il-kelma Alla moħħkom hawn hija kreattiva. Kreattiva. Moħħkom hawn. Alla tagħna huwa kreatur. Kull ma jagħmel jikkrea. Fis-Salmi 103 tgħidilna vers 20 u bat il-kelma u fejjaqhom. Fis-Salmi 107 vers 20 tgħid li l-anġli, anzi narawha di aħjar narawha, marru warawha. Salmi 107, Psalms 107, verse 20.
Hawnhekk tgħidlek bat il-kelma tiegħu u fejjaqhom u ħellishom mit-telfin. Issa 103 verse 20 ara xi tgħid. Birku l-mulej tiegħu kollha setana u qawwija mela hawnhekk il-kelma tgħid anġli birku l-Alla. Intom li intom setana u qawwija. Tinsix anke l-anġlu kreat mill-kelma. My material substance is made out of the word of God. M'hemm xejn li maħluq li mhux maħluq minnu bil-kelma. Man, this is powerful. Ma nafx fejn tasal għandkom imma il-fatt li anke ngħidha jiena għalija this is powerful. Setana u qawwija l-anġli Alla li tagħmlu l-ordni tiegħu. Malli tismaw leħen il-kelma tiegħu. Għall-anġli għandhom ordni. L-ordni tal-anġli jobdu ħaġa waħda, jibdew il-kelma. Issa, Alla ma qallhomx obdu biss lili, qallhom obdu l-kelma. Mela għall-anġlu ma tagħmilx differenza minn fejn ġejja l-kelma, basta hija l-kelma Alla. Mela l-Alla għall-anġli jekk inti u jiena nitkellmu npoġġu fuq fomna kliem Alla, għall-anġlu daqsi kieku Alla titkellem. Battu għadin. Inti batta din. Għall-anġlu, sena, għamala jiena hawnhekk ġili jgħidu li pastor ġili naraw l-anġli madwarek. Anka l-anġli foskom ikunu kollha, hawnhekk hawn l-anġli. Żgur. Sewwa. Imma l-anġli, meta pereżempju jikkooperaw miegħi, pereżempju meta jkun hemm xi ħadd qed jinħeles. L-anġli jiġu jgħinu għall-ministeru. U l-anġlu waħda mill-affarijiet li jagħmel hija kif jisma' lili nagħti il-kmand tal-kelma, l-anġlu jedixxi. Għalih għall-anġlu daqsi kieku għala Kristu nnifsu karnal fil-ġisem. Daqshekk hija powerful il-kelma. Għalhekk jiena u inti jridu nkunu selettivi x'impoġġi quddiem għajnejja u npoġġi ma' widnejja. Għalhekk jiena rrid nkun nindem meta jiena nara affarijiet li mhumiex għaddisa li niktu l-ispirtu tal-Alla fija. Għalhekk irid nindem noqgħod attent x'nara fuq it-tablet u fuq l-iPad u fuq it-televiżjoni, fuq l-internet. Għalhekk noqgħod attent għaliex għax jien irid nkun mimli u ħanintela b'dak li jiena ħaninvesti fih. Dak li nara, dak li nisma'. U rrid nisma' biss dak li huwa Alla u rrid nara biss dak li huwa Alla. Issa, ikolli tentazzjonijiet nara affarijiet li mhumiex Alla iwa, ma dak tal-ġisem. U mbagħad x'ha jagħmellek ħajkonrompilek qalbek. U jiena u inti maħniex ikkreati għalhekk, jiena u inti kreati mill-kelma, ikkreati fil-kelma u kreati biex nirreleasjaw il-kelma. This is għalija, it is powerful. It is powerful. Amen. Hallelujah. Mela, kulħadd jgħid warajja, meta Alla jgħid il-kelma u meta jien ngħid il-kelma tal-Alla għandhom l-istess qawwa. Erġejda di. When God speaks his word, and when I speak God's word, they have the exact same power. Creative power. Hallelujah. Gloria lil mulej għaddis. Ipprovaw għabdu għaddi b'revelazzjoni. Kristu kull ma qal seħ. Jien nemmen li jekk jiena u inti nkunu vera selettivi u ma ngħidu xejn ħlief x'qal Alla, kull ma ngħidu iseħħ. 100, 1000, 1 million, 1 gazillion %. 100%. Ġieli smajtuha dik it-teorija
fej ix-xjentisti jemnu li l-univers kontinwament qed jespandi. Ġili smajtu għadi? Tafu li l-univers ma waqafx jiġi kreat intom. Tafu li jintom waqt li qed nitkellem jien bħalissa tgħid kemm żdied espanda l-univers beluf kbar ta' mili. Għax kull sekonda ma nafx kemm il-mil jiġi espandu dal-univers. Għax Alla qala, he never said stop yet. Il-kelma għada taħdem. Għalhekk inti ħaner xi ġrilek. Mela jena u inti nismaw il-kelma. U bħalsi bħalissa ta' taħseb fuq il-pizza, fuq il-chicken wings u fuq il-fish and chips. Sawa, u għabli mux għed tibla dak kollu li Alla jrid jitik bħalissa. Sawa. U inti tasal f'ġimgħa, per esempio, tkun jennaf, jew tkun qed tuħu shower, jew tkun jessib fil-karozza, u daqqa waħda bang! Il-nostra me. Wow! U l-mara tgħidlek ġaralek. Idila, le ma ġarġej. Dak il-ħin ħbatt mal-kelma, inti l-kelma telat u saret revelazzjoni. Wow! Il-nostra, I can see, il-nostra saqbatta. Il-kelma baqgħet taħdem. Il-kelma baqgħet taħdem. Il-kelma baqgħet taħdem. Bħalissa jien qed inġikom kollha kemm intkom pregnant bil-kelma qaddisa li ma ħad ispiċċata qatt talla. Halleluja. Qabli m'intomx ħataqbdu kollox issa x'tat indikom bufe tal-laħam u bil-perżut u bil-laqdam u kollox. Sewwa bil-mudulun u x'tomot u x'tissakja. Li għattidu tmorru d-dar u terġa' ta' moda. U mbagħad tibda jilu ħanerġa' għamlu ħanerġa' għamela arwajn ħaġa smaħħa di. Il-sina, ħanerġa' smaħħa tax muġa. Sekkija powerful il-kelma. Ftakar aħwa. Ġesu ma qal xejn ħlif il-kelma. Għalhekk kull ma qal Ġesu seħ għax Alla qatt ma ħajoħroġ giddiem. U kull ma jgħid fih il-ħajja u ssir mhux ċellola ta' ssir organu ħaj jopera fik. Ek tgħid fil-Proverbi 4, issir bħal organu ħaj taħdem fik. Għalhekk meta jiena nitlob fuq in-nies, jew intom, meta u minnu jitlob fuq xi ħadd u għandu r-revelazzjoni li kellu Ġesu li bil-kelma u b'kelma waħda fejqhom, b'kelma waħda ħelishom. Għalhekk Smith Wigglesworth meta darba ġabulu xi ħadd mejjed. Anzi ħana nitkellem fuq xi ħaġa oħra. Darba ġabulu wieħed ippossedut. U iddikjara l-kelma issa dak ir-raġel ta' fidi. Ma jistax ma tkunx raġel tal-fidi għax il-kelma ma tarajx għax hija spiritwali. Inti tara r-riżultat tal-kelma, jien ma narax il-kelma, ma tarax il-kelma. Issa tnara lilek sa ċertu punt għax inti il-manifestazzjoni tal-kelma kreattiva tal-law inti ġejt ikkreat. U jiena u inti kreat. Imma fis-sessin jekk jiena nara xi ħadd ħan iddikjara u nitlob il-kelma fuqu, dak jiena bli ma nara xejn. Imma naraw ir-riżultat wara għax il-kelma tkun qed tiġġermina fih. Sewwa? Allura darba smet ikun ġabulu xi ħadd ippossedut bid-demonju u kmanda x-xitan ħawt ora ta' fuqu u ma xalem. U xi ħadd qallu brother, qallu daqshekk, qallu x-xitan għadu ma ħareġ ta'. Qallu x-xitan semani ħajkollu joħroġ. That's it. Intom tinnotaw kemm il-darba Ġesu kien jibgħat il-kelma ma xi tifittex isma' qed tħoss xi ħaġa? Qed tarax id-differenza? Għal Ġesu ħadha for granted li once li l-kelma qal, that's it. Sena u inti naf għax jiena u inti nħobbu nħossu, aħna nħobbu ħafna ħass. Sewwa? Ġeneralment insaqsi kien inti ħassejt xi ħaġa. Però noqogħdu attenti, tajjeb li tħoss, imma l-ħass ma jikkonferma xejn. Minix kontra l-ħass u jekk tieħdu mas-sala jtxex kemm hu tajjeb għalik. Sewwa? Imma l-ħass ma jikkonferma xejn. Jiena u inti rridu naslu f'livell ta' revelazzjoni fejn kien Ġesu, mhux hu stess għalinna ħanerġgħu nibdaw u ħanagħmlu bħalu li se żobri bħal tiegħu. Issa meta aħna Kristjani li nemmnu l-Bibja nibdew niċċekkjaw int ħassejt xi ħaġa. Jiena u inti mingħajr ma nirrealizzaw jiena dal-żballa għamiltu 1000 miljun darba. Nibda qas nirrealizza li jiena nżilt minn livell tal-fidi għal livell tal-ħass. U jien stess
I jeopardize what I just spoke. This is another level. But it's all for you. This is powerful. Welcome to Buffet Church. Amen, Bethlehem. Amen. Kulħadd jerġa' jgħidha l-kelma tal-Alla f'ħalq Alla u l-kelma tal-Alla f'ħalqi għandhom l-istess qawwa. Il-kelma tal-Alla hija eterna. Il-kelma ta' Kristu hija għal kull dispensazzjoni, għal kull żmien, għal kull poplu, għax il-kelma tal-Alla hija dak li ngħidulu fiż-żona ta' timelessness. There is no time in God's word. Qed tifhmu għadi? Mela, ħanipprova ngħid li nnifsi nifhimha. Il-kelma tal-Alla hija eterna. Mela la hija eterna mhijiex ma tistax kejjilha bil-ħin. Mela ma ħantikom eżempju fuq livell ġisem, ta' ġisem karnali. Mela jekk jiena qed naqbad din il-verità u r-revelazzjoni, once li jiena tlabt, mulej, ħasrek qed tismani nitolbok, please. Ara m'hemm bżonn nekkili l-weġa ta' dari, ma nekkili ta' saqajja. That's hogwash. As attra kristjaneżmu fih. Ma meta jiena naqbad dir-revelazzjoni u nibda nopera bħal Ġesu, għax by the way, m'hemm l-ebda ħadd ieħor li suppost opera fih u bħalu ħlief Ġesu. Sewwa? Inti mbagħad taqbad ir-revelazzjoni mhux b'arroganza sewwa. Tidu toqgħodu attenti. Tibda taqbad ir-revelazzjoni li jiena sena ftit laqgħet il-kelma Alla qal meta jiena nibgħat il-kelma qatt ma tirritorna lura vojta. Mela sena ftit, mela jiena nemmen li l-kelma tal-Alla qed taħdem. U bħalma rajna l-4 Lud 4:12. Tinfet sa tidħol bej ir-ruħ u l-ispirtu, bej l-adma u l-mudullun, jiġifieri letteralment taffettwak fil-ġisem. Allura meta jiena tlabt fuqek, jiena konvintissimu li Alla samani. Dan. Moħħkom hawn għax ħanafġilkom il-kallijiet reliġjużi issa. Mela kull darba moħħkom hawn. Illum tlajt għat-talb. Għada ġaj tlajt għat-talb. Pitada ġaj tlab tat-talb. Għax li dak jisimaw iktar. Għax ġat nħossandu xi ħaġa speċjali. Għax dan iktar għandu karizma. Għax din iktar tisma' titlob il-qalb. Mela inti timxi bil-ħass. U kull darba qed tiħħajġekkja u qed tabortja dak li talab ta' qabel. Minflok nimxi fuq il-kelma. Mulej il-kelma tal-Alla ħarġet minn fom il-pastel, minn fom dak il-ħmar, minn fom dak il-gustus. Ejli li trid, ma tamiex differenza. Halleluja. Tgħid affarijiet li lilek iwaqqgħu fidnu, għal ġittijak stess, imma għamel li trid. Imma il-kelma ħarġet, senati il-kelma tiegħek ħajja, kreattiva, hija bħal organu ħaj, hija fejqan u mediċina. Ma senati il-kelma tal-Alla qiegħda fija. Mela ħanibda nirringrazzjak li l-kelma tal-Alla taħdem fija, grazzi muli qaddis. Lil-fejqan qed jaħdem u qed jiġġermina ma' kull organu f'ġismi bħalissa. Qed tgħaddi mill-vini bħal dik id-demmi baqbaq. Grazzi mulej, l-kelma kreattiva tikkrea fija fejqan saħħa. Grazzi mulej li dak il-kankru, dak il-virus, dak l-uġieħ qed jinqatel u qed jiġi xinkja issa stess, grazzi mulej li dak l-uġieħ qed jitlaq issa għax il-kelma qed taħdem u nagħti lilek glorja u tifħir għax il-kelma qed taħdem u int fid-dil mulej qaddis nirringrazzjah. Pastor ġet l-palija. Tlabt il-biraħ fejja, ġit l-palija kjaġbok il-lum. U laqqas qed nindunaw li mhux veru qed nimxu bil-fidi. Qed nimxu bil-feeling. Tħossukomx ħażin jekk tlabt għalik 100 darba
Sewa, mux għed nitkellem fuq tal ta' interċessjoni, ta' dik kontinwa talba ta' interċessjoni. Jow tal-konsagrazzjoni dik dak kull jum. Qed nitkellem fuq talb tal-fidi. Il-fidi, il-kelma ġiet mistqarra, il-kelma ġiet mibawta, jien emminta, aġixxejt fuqha u l-ewwel ħaġa ma' għamilt hija bdejt nirringrazzja lil Alla dik il-kelma taħdem. Meta għamilt hekk, onorajt lil Alla, bist il-feelings kollha u għed grazzi mulej, il-kelma tiegħek qed taħdem fija. Halleluja, grazzi lill-kelma tiegħek mulej, qed tagħmel fija fejqan saħħa. Grazzi mulej li diklu ġieħ qed jitlaq. Grazzi mulej li Ġesu li permezz ta' issa nikwa tal-kelma, li permezz tal-ġrieħi tiegħek jiena ġejt infejja. Grazzi mulej li l-kelma ġiet mibawta u l-kelma tiegħek qed taħdem fija fejqan saħħa. Daw l-affarijiet. Tifhmu? Mela x'qed tagħmel? Qed tonora il-kelma. Issa hemm il-mulej jgħid l-Iskrittura fit-Salmi 138. Tgħid tgħid Alla fuq kollox inkluż fuq ismu taf xiex? Il-kelma. He magnified his word above his name. U nista' nifhem għaliex għax inti tiswa daqs kemm tiswa l-kelma tiegħek. Batta di. Jina wint, jien raġel, mux għax nilbes għalziet, jien raġel fil-proverbi dak raġel ta' kelma, dik mara ta' kelma. Issa ħanejdilkom oħra, ħanistreċċjakom naqra oħra. Stretching class tonight. If you're going to put pressure and a demand on God's word, expect God to put a demand on you. Jekk int ħatpoġġi demand fuq il-kelma tal-Alla, stenna wkoll li Alla jpoġġi demand fuqek. Għabdu xi ħaġa ħwa? Amen. Halleluja. Gloria lek mulej. Ek kif jina winti nimmeditaw il-kelma tal-Alla u aħna nibdew nirriflettu l-kelma tal-Alla. You and I are what we see and what we hear. U t-nej Ġesu jgħidlek u għatattenx tara u għatattenx tisma'. Ġvanni, Mark 4:24 jgħidlek uqgħod attenx tisma'. Uqgħod attenx tpoġġi quddiem għajnejk Mattew 6. Għax għajnejk huma bħal kemm hawnkom ġieli rajtu affarijiet li tafu li mhumiex tajbin quddiem għajnejkom. Illum il-ġurnata għasadek għalfejn tiftaħ l-internet kemm tmur fit-triq u jekk toqgħod x'imkien ħdej il-baħar iktar u iktar. Għalhekk jiena ma nagħmilix le ma' nies li jdaw. U żgur make sure li jiena wkoll ma nidajx ovvjament, imma għal-grazzja tal-Alla mid-difetti kollha li għandi damu wieħed minnhom. X'marriġ dawk l-affarijiet li jidħlu fl-ispirtu tiegħi, x'wans li jidħlu hawn ġew, ħajaffettwaw li r-rotta ta' ħajti kollha. Amen? Il-klim li nisimgħu ħajaffettwak 100%. Mela għaliex ma tħallix il-kelma tal-Alla taffettwak u taffettwak b'mod pożittiv. Amen aħwa? Gloria l-mulej. Dik hija r-reċetta. Dik hija l-preskrizzjoni li Alla tak. Trid tgħix ħajja b'saħħtek? Trid tgħix ħajja mbierek? Trid tgħix ħajja prospera? Tkun selettiv biskop xtara u x'tisma'. U jekk rajt xi ħaġa li ma tonorax l-Alla,
u tnikkitlek l-Ispirtu tiegħek u l-Ispirtu Talla fik, indem u ħaħasla fid-dem ta' Kristu. Jekk tisma' affarijiet li jniktulek l-Ispirtu Talla u niktuk aħsel u ħasla fid-dem ta' Kristu. Jiena u inti imsejħin biex inkunu il-manifestazzjoni tangibli, viżibbli tal-kelma Talla fuq din l-art. I'm not joking. Jiena u int imsejħin biex inkunu il-manifestazzjoni viżibbli, tangibli tal-kelma Talla. Meta xi ħadd jara lilek, għandu jara l-kelma, għandu jara l-Kristu. Naf li maħniex perfetti u jekk niżbaljaw għandna nindmu. Jekk tiżbalja privatament, indem privatament. Jekk tiżbalja pubblikament, tindem pubblikament. Alla jaf li aħna kollha qegħdin f'passaġġ qed nikbru. Ħadd ma wasal perfett, imma ħafna minna u l-poplu ta' River of Love ma nafx minn minna għandu skuża. Ħlief dawk li ilhom jiġu biss ġimgħa. Għax jiena u inti hawnhekk ma nixorbux ħalibta u guggu. Nagħtu glorja lil Alla da kollu. Aħna mberkin aħna, untom tafu li għandna mberkin. Imma aħna mberkin mhux biex neħxinu u npoġġu ċiċċi beqqem. Aħna mberkin biex nkunu ta' barka, nkunu s-soluzzjoni tal-kreazzjoni ta' Alla, ta' dawl, ta' ħajja, ta' fejqan għal pajjiżna. Amen, aħwa. Halleluja. Għajan umu bil-wif aħwa. ħattu pieċi, għajni tolbu. Għaw xaħat l-lejla li pastor, kelli bżon nismaħħa din il-kelma. Kolla kemm intom. Jien inklus. Il-mara tiegħi xi kultant tgħidli wa terġa' tisma' lilek innifsek. Nifhimha, għax ovvjament hi tgħix miegħi. U tara affarijiet li intom qatt ma tidu taraw żgur. Sewwa, nifhimha. U nipprova ngħix il-kelma anka wara bibien magħluqin. Nipprova ngħix, nipprova. Il-mulej jafni nipprova. Imma jiena wint il-mera tad-dinja. Is-Scrittura tgħidilna fil-Ġagbu kapitlu 1 il-Bibja il-mera tagħna. Li meta aħna naħħarsu lejn dik il-kelma, jiena wint suppost nirriflettu x'qed naraw. Kif nħares lejn il-mara, jiena nibda nara lili. Kif nara l-mera, il-mera tatini dak li jien. Però fl-istessin il-mera tal-kelma ukoll tirrifletti fuqha biex jien insir dak li hemm f'dik il-mera. Għalhekk jiena u inti msejħin għal dan. Għalhekk jiena u inti għandna sejħol jaħwa. Jiena u inti maħniex imsejħin ġast nkunu ġast church attendees. Fuq ħajtek hemm sejħolja. Amen aħwa? Kulħadd jitlob jgħid. Jekk inti llum qed tara fuq YouTube u Facebook u tgħid għandi bżonn nibda ħajja ġdida ma' Ġesu. Ġesu għall-kelma eterna Alla nnifsu. Bih sar kollox. Mingħajru xejn ma jżomm. U li jżomm kollox ħaġa waħda. Jekk inti llum tixtieq tagħti ħajtek il-kreatur tiegħek, il-feddej tiegħek, is-salvatur tiegħek, dak li ħabbek u mitalik fuq is-salib, illum inti tiddindem minnu bidek, iddur lejn Kristu u tagħmlu s-sit u s-salvatur ta' ħajtek u tibda tagħmel selezzjoni f'ħajtek. Jiena millum il-qudiem ħanisma' l-kelma biss. Ħanati widen għall-kelma Talla biss. Mhux tgħid id-dinja, mhux jgħid dak u li oħra, qasek it-tija u l-kuġina u n-nanna u n-nannu u l-papa u mama, fejn jidħol fejn Talla Alla irid ikun dak li jiena nażel fuq kollox u fuq kulħadd li nisma'. Amen? Itolbu miegħi issa stess. Inti fuq YouTube u Facebook, televiżjoni itlob miegħi. Ejdlu missi qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Grazzi tal-li sejjaħt li mulej. Grazzi tal-li mittalija Ġesu fuq dak is-salib. U fuq dak is-salib inti ġarrejt fuqek il-mart kollu tiegħi.
ġarrejt fuqek id-dnub kollu tiegħi. U permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħek int salvajtni. Dan nemmnu b'qalbi kollha, nemmen li int Ġesu li bentalla l-ħaj. U permezz tiegħek biss nista' nkun salvat. Opera fija mulej. Għamel miraklu ta' ħajja ġdida fija. Biddilli qalbi, ħsibijieti u millum il-qudiem irrenja fija. Għatini l-ġuħolat ċalik u iftaħ li għajnejja spirituali biex meta nisma l-kelma, meta naqra l-kelma, meta nħares li l-kelma, il-kelma tijak taħdem fija u titrasformani. Għal-glorja tijak Abba Missier, fissem Ġesu Kristu. Jekk inti din it-talba l-ewwel darba f'ħajtek vera, illum int salvat, għax il-kelma talla mhix giddiba, int salvat. Illum twilit miġdid. Immissa l-iskrittura tgħidlek fl-ewwel Pietru 2:2 tgħidlek bħal massa kbirtu, bħal mentom issa twilidtu fil-ħajja ġdida u bħal issa intom trabi spirituali issa millum qudiem permessa dik l-istess kelma li twilid fil-ġdid bija, issa permessa dik l-istess kelma tikber biha. Qed taqbduha? Twilidna mill-kelma u nikbru bil-kelma u ħaniġu trasformati bil-kelma sakemm jiena u inti nixbħu il-kelma eterna talla nnifsu Ġesu Kristu. Halleluja, gloria al-mulej. Amen. Il-paċi ma'kom aħwa YouTube u Facebook. Narawkom għada fil-11.